Malta laħqet l-iktar rata baxxa fit-tluq bikri mill-edukazzjoni u taħriġ, magħrufa bħala ELET, b'8.6%. Dan huwa mhux biss l-inqas ammont qatt irreġistrat, iżda huwa wkoll taħt il-mira Ewropea ta' 9% għas-sena 2030. Il-figuri pubblikati mill-Eurostat juru wkoll li b'din ir-rata Malta niżlet għall-ewwel darba taħt il-medja tal-Unjoni Ewropea li bħalissa hija ta' 9.1%. Fis-stqarrija l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li dan il-pass ifisser li Malta rnexxilha tilħaq il-mira nazzjonali tal-Unjoni Ewropea kważi 5 snin qabel iż-żmien. Qal li dan huwa frott l-investiment li qed isir fl-edukaturi u l-istudenti permezz ta' strateġiji ta' prevenzjoni proattiva li jirrifletti l-impenn kollettiv lejn it-titjib ta' riżultati edukattivi kif enfasizzat l-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni 2024-2030. Il-Ministru Grima qal li dan ir-riżultat huwa wkoll dovut għaliex b'mod parallel ingħatat aktar attenzjoni lil prattiki ta' valutazzjoni fl-iskola u l-bidla fl-school-based assessments li permettu lil edukaturi identifikaw u jappoġġjaw aħjar lill-istudenti li qabel kellhom diffikultajiet u bekk illum qed jiksbu riżultati aħjar. Intqal li dan jirrappreżenta tnaqqis kostanti f'din ir-rata minn Diċembru 2005 meta r-rata kienet laħqet rekord ta' 33%, fl-2012 meta r-rata kienet ta' 18.1% u llum ir-rata naqset għal 8.6%. Semma wkoll il-bidla li saret fl-Applied Vocational Certificate li permezz tagħha aktar studenti qed ikomplu jistudjaw. L-aħħar figuri ta' tluq bikri mill-iskola jpoġġu lil Malta quddiem pajjiżi bħal Ġermanja, Spanja, id-Danimarka, l-Estonja, l-Awstrija u l-Finlandja.